Hamsa u 20 ta' Awwissu, San Ludoviku ta' Franza, re. Eċ bej l-1214 u l-1270. San Ludoviku twiled f'Poissy, Franza, fil-5 u 20 ta' April. Kien iben ir-re Ludoviku 8. Fl-1226 tilef lill-missieru u billi kien għadu tifel ta' 12 sena, ommu saret reġenti u mexxiet il-pajjiż floku. Ta' 19 sena iżewweġ lill-Margherita u tfal kellhom 11, 5 subien u 6 bniet. Fl-1235, meta kellu 21 sena, ħa it-tmexxija tal-pajjiż f'idejh u sar Ludoviku 9 ta' Franza. Kien mexxej eżemplari u ħadem ħafna biex ikun hemm il-paċi u l-ġustizzja fis-saltna tiegħu. Kien jinteressa ruħu fil-foqra, bena sptarijiet u skejjel, kien jgħix ħajja umli u ta' talb, tant li kien isib ħin biex jisma' qudiesa kuljum u jfittex li jagħmel ġid spiritwali lil kulħadd. Qatt ma wettaq vendetti u qatt ma ġera wara ambizzjonijiet u konkwisti. Fl-1248 mexxa s-seba' kruċjata kontra is-sultan tal-Eġittu li kien qed jgħeddet l-artijiet imqazza, iżda waqa' priġunier tas-Seraċini. Meta ġi mifdi fl-1250 huwa bl-armata tiegħu baħħar lejn il-Palestina fejdam sas-sena 1254. Ir-ritorna lej pajjiżu hekk kif sema li ommu li kienet qed tmexxi l-pajjiż floku kienet mietet. Fl-1270 mexxa kruċjata oħra, iżda waqa' marit fit-Tuneżija fejn miet fil-25 ta' Awwissu. Għalkemm iż-żewġ kruċjati fallew bil-kbir, iżda hu ħalla eżempju mill-isbaħ ta' erojiżmu. Il-Papa Bonifaċju 8 ikkanonizzah fl-1927. Meta Ludoviku kien għadu tifel, kien jisma l-ommu tgħidlu, ibni, aktar irrid narak mejjet mill-imtebba bid-dnub u l-bogħod mill-grazzja ta' Alla. Mhux ta' bxej li minkejja l-pożizzjoni għolja soċjali tiegħu tela b'dawk il-ħafna sentimenti sbieħ li wasluh biex isir qaddis. Jalla l-ġenituri u dawk li jieħdu ħsieb it-tfal jarfu r-responsabilità kbira tagħhom li jagħmlu mit-tfal f'dati lilhom mhux biss ġid materjali iżda wkoll spiritwali. Interessanti wieħed jinnota li t-tradizzjoni tajdinna li fost il-ħafna emejjel ta' karità li jagħmel dan ir-re, l-aktar waħda li kien iħobb kienet li jagħti minn ġidu lin-nies omja għalfejn taħsbu. Għax daw ma setawx jaraw li hu kien ir-re li kien qed jagħtihom din l-għajnuna. Ma rridx it-tifħir tagħhom, imma rrid jagħmel dak kollu li hu possibbli biex jibqa' anonimu u umli. U dan u propju dak li Ġesu għalilna biex nagħmlu. Infatti, fid-diskors tiegħu tal-Muntanja f'kapitlu 6 tal-Vanġelu ta' San Mattew, Ġesu jgħidilna: "Qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidru quddiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li huwa fis-smewit. Mela meta tagħmel karità, tmurx iddoq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' weġbieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh, iżda int meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-lemnija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħbi u missierek li jara dak li hu moħbi irodloku." Din dejjem kienet it-tentazzjoni tan-nies spiritwali u reliġjużi, dik li jagħmlu emejjel tajjeba
bittama li x'inis jarawhom u josservawhom ħalli jfaħruhom. U hawn fejn tidħol is-supervja li jiddawwar it-tajjeb li tkun għamilt u tavvalenak. Għalhekk kun bħal San Ludoviku sakemm ikun possibbli. Għamel l-umiltà il-pedament ta' kull obra tajba tiegħek biex imbagħad ikun Alla nnifsu li jonorak u jagħtik l-ħlas xieraq li jkun jistħoqlok. U issa niġu għal parir famuż Lodoviku ta' lill-libnu bħala testament li tajjeb li nieħduh ħalina wkoll għax tassew huwa validu għal kull żmien. Għażiż ibni, l-ewwel istruzzjoni tiegħi hi li għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'saħħtek kollha. Mingħajr dawn m'hemmx salvazzjoni. Żomm lilek innifsek ibni il-bogħod minn kull ħaġa li taf li ma toġobx lill-Alla. Jiġifieri f'kliem ieħor żomm il-bogħod mid-dnub il-mejjet. Għandek tippermetti lilek innifsek li tiġi ittormentat b'kull tip ta' martirju qabel ma tħalli li taqa' fid-dnub il-mejjet. Jekk il-mulej jippermettilek li tgħaddi minn xi tiġrib, kun paċenzjuż u aċċetta dan bi gratitudni fil-waqt li żżomm f'moħħok li dan seħħ għal ġid tiegħek u forsi wkoll għax kien ħaqqek. Jekk il-mulej jagħtik xi tip ta' prosperità, irringrazzjah b'umiltà u wara li ma ssirx bniedem għar għax taħkmek is-supervja jew xi ħaġa oħra, għax int m'għandek qatt topponi lill-Alla jew toffendih fejn għandhom x'jaqsmu l-istess doni tiegħu. Segwi b'attenzjoni l-uffiċċju divin bil-ferħ u bid-devozzjoni. Sakemm għadek fil-Knisja, kun attent li ma tħallix lill-għajnejk iduru l-hemm u l-hawn u tgħid kliem bla bżonn, imma itlob lill-mulej bil-qima, bil-fom jew b'talb interjuri mill-qalb. Kun ta' qalb tajba mal-foqra, dawk inqas ix-xurtjati u dawk imġarba, għejnhom kemm tiflaħ u kkunslhom kif tista'. Irringrazzja lill-mulej għall-benefiċċji kollha li kuntak, ħalli kun jistħoqlok tirċivi aktar. Kun ġust man-nies u mingħajr tidwil l-hemm u l-hawn, imma żomm biss mal-linja tal-ġustizzja. Kun dejjem man-naħa tal-foqra aktar milli dik tas-Sinjuri sakemm tista' tkun ċert mill-verità. Ara lin-nies tiegħek jgħixu fil-ġustizzja u l-paċi, imma b'mod speċjali dawk li għandhom pożizzjoni ekklesjastika u jagħmlu parti minn ordnijiet reliġjużi. Kun devot u ubbidjenti lejn omna l-Knisja ta' Ruma u lejn il-Pontifikat Suprem tal-Papa bħala il-missier spiritwali tiegħek. Aħdem biex tneħħi d-dnubiet kollha minn artek, partikolarment tad-da u l-ereżiji. Fl-aħħar nett għażiż ibni, nagħtik kull barka li missier li jħobb lill-ibnu jista' jagħti. Jalla t-tliet persuni tat-Trinità qaddisa u l-qaddisin kollha jipproteġuk minn kull ħażen. U jalla il-mulej jagħtik il-grazzja li twettaq ir-rida tiegħu ħalli bekk u ikun jista' jiġi moqdi u onorat permezz tiegħek. Ħalli fil-ħajja li jmiss inkunu nistgħu flimkien narawh, inħobbuh u nfaħruh għal dejjem. Amen. Talba, o Alla, intħat li San Ludoviku mit-mexxija ta' saltna fuq l-art għal-glorja ta' saltna ta' sema. Bit-talb tiegħu għatina li fil-qadi ta' dmirijietna f'din il-ħajja li tgħaddi infittxu s-saltna tiegħek li tibqa' għal dejjem. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.